żminijiet ta' xjuħ tagħna n-nannit li jisfnulek żewġ zifniet u l-bews jaħtfu bil-kwiet waqt li jduru dawra tonda jibdew jersqu fil-qrib sewwa u bil-moħħ iżda bil-ħlewwa lejn l-uċuħ jersqu x-xuftejn tfaqqal bewsa ħelwa zokkor bħal tislima għalbenija u n-nannit b'ħafna mistħija jerġaw jafsu ftit l-idejn kienu sbieħ żminijiet ta' xjuħ tagħna n-nannit li jisfnulek żewġ zifniet u l-bews jaħtfu bil-kwiet hekk inħabbu n-nannu n-nanna b'dak il-bews misruq u veru bnin li kien qisu manna tal-qlub tagħhom maħbubin hekk inħabbu n-nannu n-nanna b'dak il-bews misruq u veru bnin lil Peppi u Marjanna kien jagħmilhom ta' xulxin. Tfaqqal bewsa ħelwa zokkor bħal tislima għalbenija u n-nannit b'ħafna mistħija jerġaw jafsu ftit l-idejn kienu sbieħ żminijiet ta' xjuħ tagħna n-nannit li jisfnulek żewġ zifniet u l-bews jaħtfu bil-kwiet hekk inħabbu n-nannu n-nanna b'dak il-bews misruq u veru bnin li kien qisu manna tal-qlub tagħhom maħbubin hekk inħabbu n-nannu n-nanna b'dak il-bews misruq u veru bnin lil Peppi u Marjanna kien jagħmilhom ta' xulxin kienu sbieħ żminijiet ta' xjuħ tagħna n-nannit li jisfnulek żewġ zifniet u l-bews jaħtfu bil-kwiet waqt li jduru dawra tonda jibdew jersqu fil-qrib sewwa u bil-moħħ iżda bil-ħlewwa lejn l-uċuħ jersqu x-xuftejn isa nannu busa bewsa oħra lin-nanna